Inselmilkom u nistedinkom għal 111 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Et niċċelebraw l-Epifanija tal-Mulej, Ġesu, tarbija illi juri lilu nnifsu lill-orrief illi ġew mill-Vant. Ġibu qudiem għajnejkom, ejjew nġibu qudiem għajnejna anzi dawn l-orrief illi f'qalbhom kellhom xewqa kbira li jfittxu dan il-Messija sultan tal-Lut illi kellu jitwieled. Probabilment kienu orrief fis-sens li kienu mitħla tal-iskritturi Lut u probabilment ukoll studjużi tal-kwiekeb. Li huwa ċert illi f'qalbhom kellhom din ix-xewqa kbira li jfittxu dan is-sultan tal-Lut. Kienu orrief forsi mhux fis-sens li kellhom xi degree tal-università, imma orrief għax ma tfewx f'qalbhom din ix-xewqa kbira ta' tfittxija għal Messija sultan tal-Lut. Tant li kienu lesti jagħmlu vjaġġ twil u mwier li wassalhom sal-qalba ta' Ġerusalem mnejn semgħu il-pariri tal-orrief tal-iskrittura u mmexxijin bl-għajnuna talla il-kewkba jaslu sa Betlem biex hemmhekk jaraw iqimu il-Messija li twieled u f'riġlejh iħallu ir-rigali tagħhom. Kemm hu sabiħ verament l-eżempju tagħhom jagħmlu minn kollox biex ifittxu lil Ġesu. Ix-xewqa li jarawh ma tibqax biss xewqa flajru imma ssir mixja, pellegrinaġġ ta' ħajja. Xi ġmiel, ma verament ċempju għalina, il għaliex ifakruna li anke ħajjitna ħafna drabi hija wkoll mixja, pellegrinaġġ ta' ħajja li jwassalna biex kontinwament nesperjenzjaw lil Ġesu inqimuh u nadurawh. F'dawn il-ġranet qed inġibu qudiem għajnejna il-figura kbira tal-Papa Benedittu 16. Verament għalija huwa wieħed minn dawn l-orrief illi f'ħajtu kollha fittex lil Mulej Ġesu. Billi kien qrib tal-Iskrittura, bniedem ta' riflessjoni u studju, bniedem illi il-ferħ tal-laqgħa tiegħu ma' Ġesu ġalitu kull fejn kien ixandar il-ġmiel tal-Vanġelu. Jalla bħalu u fuq kollox jalla bħal dawn l-orrief tal-Vant anki aħna ma nitfu qatt fina x-xewqa li niltaqgħu mal-Mulej Ġesu, li nadurawh u li nħobbuh. Il-Mulej jagħtikom is-slim fil-waqt li nsellmilkom minn qalbi.